Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura l-faċilità l-ġdida li fetaħ Burmarrad Group fil-Marsa biex espanda l-operat tiegħu b'investiment ta' 12 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif fil-faċilità l-ġdida tal-Marsa ġew riġenerati mal-14,000 metru kwadru ta' spazju industrijali li ma kienx qed jintuża u li issa sar l-ikbar ċentru marbut mal-vetturi f'pajjiżna. Dan sar bħala parti minn proġett espansjoni mifrux fuq medda ta' 6 snin. Iċ-Chairman ta' Burmarrad Group Mario Gauci Senior qal li f'dan l-investiment massiv l-impriża żiedet l-att ta' impjegati sostanzjalment fil-waqt li mistennija tibqa' żidhom. Fil-fatt biex inkunu nistgħu nagħtu servizz mill-aqwa f'dawn l-aħħar snin żidna n-numru ta' impjiegi u sal-lum qabeż dak tal-mitħaddiem u ħaddiema. U ċert li bitkabbir ulterjuri tal-operat ħanibdew nżidu u nagħtu opportunitajiet iktar ta' impjiegi. Dan apparti li sar investiment kbir f'tamir, għodot u teknoloġiji ġodda biex natat priorità lill-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u l-ħarsin tal-ambjent. Huwa spjega li kien f'dan l-istess spiritu li l-binja li qabel kienet l-istamperija tal-Union Print mhux biss inżammet kollha kemm hi, iżda ġiet irranġata b'mod li saret waħda sostenibbli u impenjata biex ma tagħmilx ħsara lill-ambjent. Il-binja kapaċi tiġġenera parti sostanzjali minn ħtiġijiet enerġetiċi tagħha permezz tal-pannelli tax-xemx u bl-użu tat-teknoloġija moderna biex jiġi irriċiklat l-ilma. F'indirizz tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li issa m'għadux biss il-mument li nibqgħu nitkellmu fuq irkupru għax dak l-irkupru qed iservi biex nilħqu livelli ogħla u ġodda. Dan sostnieh fid-dawl tal-fatt li f'ħafna oqsma pajjiżna qed jikseb riżultati saħansitra aħjar minn dawk ta' qabel il-pandemija. Kemm huma sbieħ okkażjonijiet bħal dak tal-lum li huma l-ikbar konferma ta' kemm kellna raġun li fl-aktar mumenti diffiċli la naqtaw qalbna u wisq inqas naqtaw qalb in-nies. Konferma wkoll ta' kemm għamilna sew bħala gvern u bħala pajjiż meta l-koll flimkien li kull darba li nibtet xi sfida għadna ejja din l-isfida nikkonvertuha f'opportunità. Hija din l-attitudni li waslet u se tibqa' twassal biex Malta tibqa' miexja dejjem il-qudiem u fid-direzzjoni tajba. Il-Prim Ministru fisser is-suċċess tan-negozji tal-familja u ta' kumpaniji oħra bħala l-ikbar konferma li Malta mixja l-qudiem u fid-direzzjoni tajba. Din id-direzzjoni se twassal biex in-negozji jibqgħu jikbru u joħolqu l-ġid biex imbagħad dak l-istess ġid jinfirex. Dr. Abela rrefera għal żewġ rapporti, wieħed tal-Kummissjoni Ewropea u ieħor tal-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch li tnejn li huma rrimarkaw li Malta se tkun fuq slaqwa pajjiżi fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku. Meta nitkellmu għalhekk u nispjegaw dwar kif minn suppost 50,000 persuna li kellhom jispiċċaw bla xogħol, minn flok 50,000 persuna qiegħda l-pajjiż ħoloq 14,000 impjieg ġdid huwa bis-saħħa ta' investituri bħal familja ta' Mario illi ma qatgħu qalbhom qatt imxew wara l-viżjoni tal-Gvern u baqgħu jinvestu fil-proġetti tagħhom. Huwa kummenta li l-fatt li n-negozji qed jespandu huwa turija ta' fiduċja f'pajjiżna u rriafferma li l-Gvern se jibqa' jinċentiva u jagħti sosten bħalma qed jagħmel biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli filwaqt li jtejjeb il-qagħda tal-finanzi pubbliċi. Il-Prim Ministru qal li ma' dawn l-inċentivi l-Gvern se jkompli jinvesti fis-sistema edukattiva biex it-tfal jiksbu l-ħiliet neċessarji għax-xogħol li qed jinħoloq. Qed isir ukoll investiment fl-infrastruttura u lis-sena d-dieħla se jsir investiment kapitali rekord ta' 920 miljun euro.